L-investiment fil-butik hotels f'Għawdex kompla jissaħħaħ e kif il-ġimgħa fil-għaxija ġiet inawgurata lukanda oħra din id-darba f'Tasannat. Il-lukanda li parti minn katina ta' lukandi li qed jiftħu d-ditta Queen's Boutique Hotels ġiet inawgurata mill-Ministru għal Għawdex Ġustin Karwana u l-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi. Din il-lukanda tinkludi 13 il-kamra biex b'kollox din il-katina ta' proġetti siżżid 47 l-akkomodazzjoni ġdida f'Għawdex. Apparti dan hemm il-ħsieb ukoll illi fil-ġejjieni jiżdiedu 4 lukandi oħra simili. Investiment privat li awgura tajjeb e kif l-aħħar statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika turi li n-numru ta' nies illi qed iqattaw aktar minn lejl wieħed ta' akkomodazzjoni f'Għawdex żdied bi kważi 15,000 meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena l-oħra. F'dan il-ftuħ il-Ministru għal Għawdex qalet kif lan tal-Gvern huwa li jkompli joħloq ambjent ġust sabiex dejjem ikompli jitkattar aktar investiment privat sostenibbli. Dan waqt li semmiet l-inċentivi fiskali li ħabbar il-Gvern fl-aħħar budget li huma speċifikament immirati li jkomplu jassistu l-intraprendituri Għawdxin biex jinvestu joħolqu aktar postijiet tax-xogħol. Min-naħa tiegħu il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi qal li fid-dawl taż-żieda fil-wasliet ta' turisti f'dawn l-aħħar snin dan il-Gvern huwa kommess li jkompli joffri prodott Malti ta' kwalità sabiex inkomplu noffru esperjenzi pożittivi lit-turisti li jżuru pajjiżna.